L-avukat Deborah Xkembri f'isem il-Moviment Iva d-Divorzju Iva Speech spjegat id-differenza bejn id-divorzju u s-separazzjoni. Qalet li għal kontrarju tas-separazzjoni, id-divorzju jagħti ċans lil persuni vittmi ta' żwieġ fallut jibnu familja oħra. Deborah Xkembri qalet li meta żwieġ jitfarrak dan għandu jiġi rikonoxxut bħala wieħed li spiċċa. Tgħid li dawn għandhom jingħataw possibilità biex jerġgħu jizzewwgu u mhux ikunu sfurzati mill-gvern biex jikkoabitaw. Min-naħa l-oħra, rappreżentanti tal-Moviment Żwieġ bla divorzju qalu li l-istat m'għandux jippromuovi t-tkissir tal-familja. Qalu li Malta għandha tkun gburija li m'għandix il-liġi tad-divorzju. Joyce Kassar, f'isem il-Moviment Żwieġ bla divorzju, qalet li huwa impossibbli li kull soċjetà tikkrea struttura li ssolvi l-problemi ta' kulħadd. Filwaqt li żewġ naħat qablu li żwieġ sfaxxat iġib miegħu trawma l kull persuna involuta, inkluż ġenituri u tfal, Marlin Mizzi għan-nom tal-Moviment favur id-divorzju qalet li temmen li l-koppji Maltini ħarżu lejn iż-żwieġ b'mod pożittiv. Waqt dan id-dibattitu membri tal-udjenza esprimew l-opinjoni tagħhom, fosthom raġel li ilu separat għal diversi snin. Qal li ħafna nies li huma separati m'għandhomx il-mezzi finanzjarji u lanqas kuntatti biex jakkwistaw annullament jew divorzju barra minn Malta u għaldaqstant qed jibqgħu sofru fis-skiet.